Ta' kull xahar, l-Aġenzija Appoġġ tirċievi medja ta' 20 rapport relatat ma' materjal ta' abbuż sesswali fuq it-tfal li jinkludu trabi sa' żgħażagħ ta' 17-il sena. Dan ġie żvelat mid-direttur tal-Appoġġ Ruċi Berras f'intervista esklusiva ma' One News fejn spjegat li dan il-materjal m'għandux jitqies bħala materjal pornografiku. Pornografija hija meta ġġib atturi u tħallasom fejn ġieli jkollok tfal bi ħwejjeġ indiċenti jew il-kamera tiffoka fuq l-organi sesswali tagħhom jew tfal li jagħmlu atti sesswali ma' tfal oħra u l-adulti ikunu qed iġeluhom jagħmlu dan. Ruċi Berras spjegat li malli l-Appoġġ jitħillhom rapport ta' materjal ta' abbuż sesswali fuq it-tfal permezz ta' Child Web Alert, dawn minnu fih jieħdu azzjoni. Aħna meta nirċievu daw it-tip ta' websites, aħna għandna nies li huma mħarġa u jagħmlu analiżi tagħhom u minn hemmhekk imbagħad jirrapportaw kemm l-Interpol u kemm Cybercrime Unit ta' Malta. Fi frar li għadda, 7 irġiel tresqu l-qorti akkużati possess kif ukoll tixrid ta' pornografija ta' tfal, fejn minkejja 5 minnhom ma natawx il-ħelsien mill-arrest. Kien hemm żewġ imputati żgħażagħ illi nataw sentenza sospiża. Minkejja li din tal-aħħar qajmet rabja kbira fost il-pubbliku, One News tkellem mal-avukat Dr. Kathleen Grima dwar xi tfisser eżattament sentenza sospiża. Sentenza sospiża mhijiex sempliċement ma weħilt xejn. Għandek każ ta' ħabs, però għandek iċ-ċans, il-qorti qed tittik iċ-ċans li jekk fil-perjodu li se tagħtik bħala prova nsejħulu hekk inti ma terġax tiżbalja, allura ma tidħolx ħabs. Mistoqsija dwar il-pieni marbuta ma' dan ir-reat. Dr. Grima spjegat li dan jiddependi skont iċ-ċirkostanzi tal-każ. Il-pornografija ta' tfal iġġor magħha terminu ta' ħabs. Inti tista' tingħata pieni diversi, jiġifieri l-ħabs jista' jkun jew effettiv li inti ma' sentenza ma' li sentenza tiġi finali tidħol il-ħabs, jista' jkun sospiż, allura din hija l-famuża sentenza sospiża li għadna kif semmejna, u jista' jkollok pieni oħra bħalma huma jew probation jew inkella multa. Mill-2011 sal-2016, iċ-Child Web Alert irċieva total ta' 942 rapport brabta ma' abbuż sesswali fuq it-tfal. Minnhom ittieħdet azzjoni fuq madwar 550 rapport, illi minnhom stess irriżulta li kien hemm 160 każ, illi fih kienu involuti tfal Maltin.